Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għall-irwieħ ta' Ines u Joseph Kawki. Ħuti jejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tajtna l-fidwa u għammiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bit-tieba lejn l-uliet eżistijek biex daw kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħilsa tas-sew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu Korintin, Ħuti. Dwar dawk li mhumiex miż-żewġin m'għandi ebda preċett mill-mulej. Iżda nagħtikom parir bħala wieħed li għal ħniena tal-mulej u bniedem ta' fiduċja. Jidhirli mela li minħabba t-taħbit tal-lum ikun sewwa għal dak li jkun jekk jibqa' kif inhu. Inti marbut ma' mara, tfittix li tinħall. Maħlul minn mara, tfittix mara. Imma wkoll jekk tiżżewweġ ma tidnibx, anqas jekk xebba tiżżewweġ ma tindem. Nies bħal dawn ikollhom it-taħbit tal-ħajja u jien irrid kieku neħliskom minnu. Dan ngħidilkom Ħuti, iż-żmien sar, ħajkunu mela dawk li għandhom mara bħalli kieku m'għandhomx, dawk li jibku bħalli kieku ma jibkux, dawk li jifirħu bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru bħalli kieku m'għandhom xejn, dawk li jgawdu d-dinja bħalli kieku ma jgawduhiex, għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Il-kelma tal-mulej. Isma' binti ħares u għati widen, isma' binti ħares u għati widen, isma' binti ħares u għati widen, insa il-ġensek u l-dar missierek. Jitaxxa s-sultan biġmielek u int għax hu sidek għatih qima. Isma' binti ħares u għati widen. Kollha ġmiel bien is-sultan bil-ġawar, minn suġ mid-deb il-bisa. Għand is-sultan jaħduha biex bejbiet warajja, it-tfajliet li jingħatawla bi sħaba. Isma' binti ħares u għati widen. Jittieħdu bajat ta' ferħ u għena, jidħlu fil-palazz tas-sultan, flok missirijietek jilħqu ulidek, inti tqiegħdhom kapijiet fuq l-art kollha. Isma' binti ħares u għati widen. Alleluja, alleluja. Ifirħu u waqbżu fil-ferħ jgħid il-mulej, għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħenjin il-foqra għax tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ għax għad tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku għax għad titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jgħajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar jiġrilkom hekk, ifirħu waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu misserijiethom lill-profeti.
imma ħażin għalikom intom il-onja għax il-faraġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn għax għad tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titku għax għad tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd tisemmikom fil-ġid għax l-istess għamlu missirjietom lill-profeti folot. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum eżjes ikellimna fuq l-aktar ħaġa vera li hemm fil-ħajja tagħna. It-tfittxija biex inkunu ħenjin, biex inkun sew, biex inkun f'posti. Din hija xi ħaġa importanti għal ħajja tagħna, hija xi ħaġa qaddisa. L-iżbal tafu fejn niżbaljaw li ħafna drabi infittxuha f'postijiet ħżiena. Infittxuha fina nfusna. Tazza vojta ma tistax timla lilha nfisha. Mela jekk jien qed infittex il-għena ma nistax infittexa minn ġo fija. Ma nistax għalhekk il-Vanġilu tal-lum janaqat b'din id-beżbiża lill-onja il-dawk li jaħsbu li għandhom kollox. Għaliex? Għax dawn moħħhom ħajjithom kollha fihom infushom. U hemmhekk ma ssibiex il-paċi. Il-paċi jissiba meta taraf taqsam mal-oħrajn, meta taraf tisma' lill-oħrajn, meta taraf tgħin lill-oħrajn. Araw biss u nispiċċa hawnhekk. Tant żgħażagħ li jmorru jgħinu il-barra minn xtutna. Is-sena żgur li ma tantx kellna minn dawn il-gruppi minħabba l-pandemija, imma kull meta dawn il-gruppi marru u ddedikaw ħin lil ħadd ieħor, ġew lura mimlijin bil-ferħ u kollha jgħidu l-istess espressjoni. Kont naħseb li ħanatihom jien, imma ntbaħt li huma tawni ħafna. Huma dawk li ma kellhom xejn. Kejjew nitolbu l-mulejjek. Jiftħilna l-orizzonti tagħna, ma nħarsux ma nħallux l-egoiżmu tagħna imexxina. Imma insiru nixbħuh għaliex hu Alla li jaħseb f'kulħadd. Alla li huwa missier ta' kulħadd. Alla li jaħfer lil kulħadd. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dawn il-ħsibijiet ta' ħniena ta' Alla lejna ejjew nresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lil kull bniedem għax fil-kelma tiegħek hemm il-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li huma batuti imwarba, għamel li jsibu min jurihom l-imħabba tiegħek. Nitolbuk mulej għalina il-koll, għatina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek ħalli jaraf dejjem irħażżan fina l-egoiżmu tagħna u jkabbar il-qalb tagħna għalik u għal ħutna. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Il-qamussier għaddiż dawn it-talbiet ta' din il-ġemma li nġabret madwarek biex tqimek u tfaħrek għal dak kollu li inti tixħed fuqna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdejn l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-ħassib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li jinti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixret għalikom għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqof Marjo u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox,
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. It-talba tal-missierna mill-ewwel kelma tgħallimna biex ma nħarsux lejn anfusna, imma nħarsu lejn xulxin u nresqu lil xulxin quddiem il-preżenza ta' dan il-missier. Infatti, meta nitolbu ma ngħidux missieri li inti fis-smewwiet, imma s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għallimna ngħidu missierna. Ejjew għalhekk inħossuna lkoll maħbubin minn dan il-missier u ngħidu: missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Jew fiskiet nresqu r-ringrazzjament tagħna lil Mulej. U li ma għadx ifittex tiegħu li hu Alla, imma għaraf isir bniedem għalina u propju issa anke ħobs biex aħna ngħixu bih. Jew fiskiet ta' qalbna nirringrazzjah. Nitolbu. Mulej, inti titma' lill-fidili tiegħek u tgħajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa tad-donijek kbar mogħtija lilna minn ibnek il-għażiż, aħna nimxu il qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ngħidu flimkien it-tlet Evangelijiet li l-Madonna ta' Pinu talbitna ngħidu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna